L-Unjoni Ewropea temmel li tkabbir ekonomiku f'pajjiżna matul din is-sena ser jonqos b'mod qawwi meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Minkejja li l-Ministru Tonio Fenech f'Novembru li għadda fil-budget kien qal li l-ekonomija ser tikber bi 2.3%, l-Unjoni Ewropea tisħaq li fil-verità l-ekonomija Maltija ser tikber b'1.2%. F'rapporti ppubblikat fis-sigħat li għaddew l-Unjoni Ewropea tagħmel kummenti varji dwar aspetti differenti tal-ekonomija ta' pajjiżna. L-Unjoni Ewropea tbassar li l-konfidenza fost il-konsumaturi Maltin se tkun waħda baxxa matul din is-sena u dan minħabba żieda fil-qatt illi l-istess Unjoni temmel li se jkollna f'pajjiżna. Għall-Unjoni Ewropea l-fatt li l-ekonomija Maltija ser tikber b'ritmu inqas maġġel se jfisser inqas ħolqien ta' impjiegi. Fil-fatt tgħid li l-prospetti għat-turiżmu huma negattivi meta mqabbla mas-sena 2011 u fl-istess ħin l-Unjoni Ewropea tikkummenta li l-investiment fil-bini u fil-mezzi tal-produzzjoni mill-industrija matul din is-sena ser jistaġna.